Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċi madwar Malta u għawdex. Grazzi tal-li lejla għattu mana għawnek ġewwa River of Love Christian Fellowship. Nixi inselli għall-għawċin kolla, sew dawk li huma prezenti mana, li joqodu jisifru overseas biex jiġu l-għaw. U il-dawk li id-dina seguna minn għawdex u anka minn xi pajjiżi oħrajn, għax bħalma forsi xi minnkom tafu. Għanna Maltin li seguna minn ġewwa l-Awstralja, minn ġewwa l-Kanada, minn ġewwa l-Ġermanja wkoll, mill-Amerika, minn postijiet oħrajn fid-dinja fejn hemm Maltin mifruxa magħhom fihom. Anyway, nitolbu flimkien u nkunu konxi aware ta' dak li l-mulej qed jitkellem bħalissa mal-ġisem ta' Kristu. Missi Qaddis ingrazzjawk tal-kelma li inti għandek għalina llum. Għatina revelazzjoni biex aħna nitalmu minna, inwettquha f'ħajjitna u anka ngħinu l-ħaddieħor bl-għarfien ta' din il-kelma veritiera li taħles il-poplu li int ħabbejt. Spiritu Santu tkellem int minn fommi, għamel minni dak li trid int u ġib glorja u nur l-isem sabiħ ta' Sidna Ġesu Kristu. Amen. Xi sena u nofs ilu, għal dawk li intom tiftakru, kont għamilt bejwet u ieħor xi sensiela ta' tal-in fuq l-awtorità tal-Kristjan. Kont għamiltilkom sensiela. Għaw minnkom tiftakruha, inħeġġiġkom jekk qatt ma smajtuha, infatti dik hija talim li għandu bżonn wieħed jismagħhom ta' spiss. Għax ħadd iżagħha ħafna fil-ħajja tiegħek. Apparti minn hekk, dakinhar meta bdejt is-sensiela ta' dik it-talim, kelli kelma diretta mill-mulej u li għalli ipprepara l-poplu tiegħi għażminijiet li ġej. Għalli man fuq l-awtorità tal-Kristjan. Issa kien hawn tiġà minnkom li kellkom tiġà ċertu għarfien u ovvjament f'kwalinkwa suġġett li daqbad fil-Bibja qatt minti ħatejt taf kollox, dejjem tibqa' titgħallem. Sewwa. Imma qisu daw il-ġimatej bdiet tberren kelma f'qalbi li ġieli smajnija ta' hija il-kelma il-Kristjan, il-Nisrani, il-Kristjan, jista' jkollu xitan, jista' jkollu spiritu ħażin imniġġes sejjaħlu li trid. F'ħajtu fih jista' jew le. Ħannara x'taħsbu intom. Iva jew le, min jgħid iva? Jista' jkollu. Min jgħid ma jistax jkollu? That's fair. That's good. Issa isimgħu kollox ħalli tarblu sew mill-kelma. Alright? Tajjeb. Number 1, nixtieq l-ewwel neqret ċertu kunċetti. Issa jiena hemm nies li nħobb nismagħhom li sew essaċ m'hemm ħadd li qatt smajt li jgħid mod. Imma naf li jeżistu predikaturi jgħidu li Kristjan jista' ikollu spiritu ħażin fih. U għaw predikaturi li jista' jkunu ukoll xorta l-mulej jużhom u jgħidu li Kristjan ma jistax ikollu spiritu mniġġestu fih. Issa, meta tiġi biex tgħallem mhux tippritka tgħallem. Jiġifieri min jippritka ixandar, min jgħallem jispjega, nippreferi ngħid hekk ara. The preacher proclaims, the teacher explains. So what tifhmu differenza? Isimgħu lili bħalissa titkellmux. Issa, meta inti tiġi biex xandar, ma tidħolx ċertu rqaqat ġifieri ma toqgħodx taqta' l-Bibja jew tqassam. Ma meta tibda tgħallem, l-Iskrittura tgħidlek you have to teach precept upon precept, line upon line. Linja fuq linja letteralment kelma. U bħalma ġili għamilna b'kelma waħda tista' tagħmel messaġġ sħiħ b'kelma waħda. Sewwa? Issa, irrid l-ewwel u qabel kollox għalikom Maltin u għawċin li tisimgħu dal-messaġġ fuq televiżjoni, fuq l-internet, ejja nneħħu il-kunċett tal-babaw l-ewwel. Ġifieri jiena dejjem tlajt fil-kunċett ta' kultura li kollok xitan hija xi ħaġa tal-biża', li kollok xitan jew xi ħadd li għandu x-xitan, li xi ħadd għandu x-xitan hija xi ħadd werwir, ma tistax tersaq lehom, tmisshomx iġibuhom li xlaw, sewwa.
Jew inkella ħafna minna formajna il-arfin tagħna formajnieh b'Hollywood. Rajna xi ruxma ta' films tal-eżorċista jew exorcist sewwa u formajna li min għandu x-xitan bħal di tidher jew bħal da. Allura la fil-maġġoranza tan-nies li jiena naf, inkluż anke Kristjani, inkluż anke predikaturi, il-biċċa kbira minna qatt ma rajna l-ħadd bħal dik ta' Hollywood. Allura mela ħadd m'għandu xitan. Qed naqbdu xi ħaġa? Allura peress li Hollywood ħafna drabi anke meta naraw xi program fuq il-Malti, iġibu l xi ħadd werza jgħajjat kollu dmija sewwa. Aħwa, dak mhuwiex xi ħadd li għandu spiritu, dak huwa drama biex impressjona. Il-maġġoranza assoluta kbira ta' nies li jkollhom dimonji fihom ma jidhru xejn hekk. Zero. Ma jidhru xejn. Il-maġġoranza ta' nies li għandhom spiriti xjaten fihom u anke inkluż Kristjani, jilbsu suits, jilbsu pulit, jilbsu shorts, jilbsu, ma tagħmilx differenza. Jista' jitkellmu b'3 lingwi, 4 lingwi, jew ma jafux laqgħa jitkellmu bil-lingwa tagħhom żejt. Għax ma tagħmilx differenza. Ix-xitan m'għandux rispett jekk inti gradwajt bil-PhD jew laqqas il-ħaqt gradwajt minn standard 1 jew primary. Ma tagħmel assolutament l-ebda differenza. Imma li nixtieq li aħna l-koll li qed nisimgħu l-lejla u qed nitalmu flimkien ukoll, il-kunċett tal-babaw u xi ħaġa tal-biża' inneħħuha. U raġuni għadi li il-Ministeru tal-Ħelsien tad-Deliverance għalkemm fil-Bibja number 1 inti għandek nies illum il-ġurnata fejn tarhom jitkellmu fuq il-YouTube u ħudilhom it-tajjeb ħud tajjeb daqshekk. Ħud tajjeb żommu l-ħażin armi. Fejn jgħidu aħna għandna Ministeru tad-Deliverance. Il-Ministeru waħdu tad-Deliverance eżatt ma jeżistix. Li jeżisti huwa l-Ministeru tax-Xandir tal-Vanġelu tas-Saltna u waħda mill-benefiċċji hija deliverance. Issa, minix ħanoqgħod nidħol fil-kompitu jekk għandek xi kollok Ministeru deliverance jew le waħdu. Jiena ma tantx toġobni u ma tantx nara fil-Bibja, però meta inti għandek bniedem jew nies, mara jew raġel jew poplu li huma midluka mill-Ispiritu Santu, waħda mis-sinjali l-aktar komuni, mhux straordinarji da, komuni, hija deliverance. L-aktar mis-sinjali faċli komuni ta' kuljum hija nies jinħallsu mid-demonji. Issa peress li ħafna minn nies jaħsbu, pereżempju darba kien hemm Kristjana, ma nafx tal-ma kategorija, ma ħanejdu la Kristjana. Qalt li jiena fejn immur il-Knisja. Il-lider tagħna qal in-nar ma tmorrux fejn ikun hemm id-deliverance għax ix-xitan jiġi fik. Jew jiġi fuqek. Dak huwa dak li ngħidulu bl-Ingliż hogwash. Jiġifieri ħmerijiet u li tipprova tbeżza n-nies bil-ħmerijiet, nies li ovvjament il-Bibja ma jafuhiex għax dik mhijiex verità u m'hemm l-ebda verità fiha. Amen aħwa? Ġo River of Love, natu glorja lill-Alla. Rajna letteralment mijiet ta' nies jinħelsu mix-xitan. Għaz darba f'daw is-16 sena ministeru ta' pastorat, jew nkella ministeru anke bħala evangelist li ilu kont bdejt mid-2000 madwar bejwet ieħor mid-2000. Qatt ma rajt xi demonju jidħol f'xi demonju li għadu kif ħareġ pereżempju minn da ħareġ l-demonju u għadu kif daħal f'da. Qatt ma rajta dik. Dik fil-cartoons biss teżisti u n-nies jimpressjonaw ruħhom bil-cartoons jew b'Hollywood
u jaħsbu li ma marriċ immu. Isimgħuni aħwa. Fis-Salt Natalla l-iktar ħaġa bażika kull Kristjan jista' jagħmel hija jkeċċi x-xitan. Bażika. Basic. M'għandek bżonn università? M'għandek bżonn Bible College? Issa jekk għandek bżonn jew tixtieq tmur l-università mur. Jekk inti msejjaħ għall-ministeru u biex tkun ministru tal-Vanġelu, mur Bible College. Sewwa, imma mhux dak, l-ebda minn dak ma jtik is-seta jew l-awtorità tkeċċi xjaten jew toħroġ spirti minn xi ħadd. Is-seta tiġi biss minn Ġesu bil-qawwa tad-demm ta' Ġesu, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u dak li wkoll jgħidulu anointing u l-kelma talla. Simple. Waħda mill-affarijiet li ħafna Kristjani jridu jqogħdu attenti. Fi żmien jien illum il-ġurnata inni fil-mulej minn 1995 u mal-ewwel il-mulej beda jużani. Mal-ewwel ovvjament u hekk nemmen il-mulej jixi jagħmel ma' kulħadd. Jekk ikollok il-ġuħ, inti titixxenna għalih jkollok il-ġuħ għall-mulej. Sewwa, jekk inti m'għandekx ġuħ, il-mulej tgħidlu kien fina komdu marra iktar. Jien m'iniex dak it-tip. Jiena dejjem irrid iktar. U intom poplu dejjem tridu iktar. Amen, Alla m'għandux budget. Alla fl-aħħar tas-sena mhux qed jsejjaħ il-Ġesu u l-Ispiritu Santu jgħidilhom illum dis-sena faqna wisq. Isma', ħanorbtilkom naqra jdejkom għax qed nitfgħu wisq barkit, all right? Halleluja. Mela, min ikollu xitan, wis probabbli m'intix ħadd induna. Jekk ma tkunx persuna midluka. Qed tifhmu? Jista' jkun int stess li qed hawn. Jista' jkun int li qed tara fuq televiżjoni. Jista' jkun int stess leader ta' xi komunità. Fil-esperjenza tiegħi jien ukoll rajt mexxejja ministri. Meta jiena mort l-Indja u kelli pastors conference, pastors rajt jinħelsu mix-xitan. Meta jiena kont l-Amerika u pritkajt ġo Knisja, żewġ pastors differenti mhux fl-istess meeting rajt jinħelsu mix-xitan. Ovvjament, issa, bħalissa, għaw min ħajħos li dan il-klim huwa kontroversjali. Dan huwa klim Ġesu hija l-Bibja u ħanurikom ċar li hija fil-Bibja. Issa, ejja nibdew niddajsektjaw. Għax sissa għandna nies qed iħokku rashom. Number 1, aħna l-koll qegħdin f'passaġġ, f'mixja. U l-koll kemm aħna qegħdin nitalmu. U ma tagħmilx differenza jekk intix Kristjan antik, Kristjan ta' 10 snin, Kristjan ta' 50 sena, jew Kristjan ta' sena, jew ta' ġurnata. Inti imsejjaħ biex ixxandar il-Vanġelu tas-Saltna bil-qawwa. U ħanilek oħra, m'għandek l-ebda permess issa ixxandar il-Vanġelu tas-Saltna mingħajr il-qawwa. M'għandekx dak il-permess. Ix-xitan irid li kull wieħed minna naħsbu li hu għandu l-qawwa fuqna u hu jrid li jitfak ġo gaġġa, jitfak ġo jagħmel il-sir minnek. Fil-ħajja tiegħi ta' ministeru mill-sena ta' 2000 nistgħu ngħidu bejwet u ieħor, rajt kemm minn Kristjani li kienu ilhom jimxu fil-mulej u sew Kristjani ġodda li nħellsu minn spiriti. Illum jien konvintissimu li iva Kristjan jista' jkollu xitan. Issa,
U nemmen hawnhekk ħanamilkom statements oħra. Issa toqgħdu tagħmilx bħal l-ostrich u tmur taħbew rasek, jew kellha tagħmilx bħal tiġiġa tibba tfajjar l-ewwel hemm u qisek bħal tiġiġa ma' brasa maqtuwa. Isma' u warbel. Nemmen illum jien nemmen fuq bażi tal-iskrittura, ħanorikom turrun skrittura illum. Pereżempju ħanorikom waħda. Anzi nistgħidhom b'tnejn, jew tlieta. Li dawna f'amplament. Kolossin 1 vers 13. Aħna kollha konna taħt il-ħakma tax-xitan. Kollha. Ma meta twilidna miġdid, Alla trasferina taħt is-seta u s-saltna ta' Ibnu Ġesu. Vers 13, Kolossin 1 13. L-ewwel Ġwanni 4 vers 18. Kull min mwieled minn Alla, Kristu iżommu, jipproteġih u jippreservah. U l-għadu ma jistax imissu. Imma dawk li huma fid-dinja, li huma tad-dinja, ix-xitan għandu ħakma u seta fuqhom totali. Però mhux fuq il-Kristjan. Dik hija l-ewwel Ġwanni 4 vers 18 u 19. Issa, irridkom taħsbu. Id-demonji qegħdin kull imkien, inkluż fil-knejjes. Ħafna jiġu hemm għax huma spiriti reliġjużi u ħafna x'jiġibuhom il-Kristjani. Free transport. Id-demonji huwa kull imkien fid-dinja, kull fejn tmur hemm demonji. L-unika post li m'hemmx demonji huma fil-ġenna. Infatti, jiena u inti qegħdin fuq artom. Sa ċertu punt. Għaliex? Għax ix-xitan u d-demonji kollha ġew mitfuha fuq l-art. L-affarijiet jitbidlu meta jiena u int vera nkunu poplu tal-Alla imħeġġeġ bin-nar u kull fejn tmur inti ġġib is-saltna u l-xitan ix-xjatin jinfirxu u jitbedu minnek. Jekk inti ġorri l-preżenza tal-Alla. Amen? Issa naf mill-lat teoloġiku kull Kristjan suppostu huwa tempju tal-Ispiritu Santu. Imma dik hija wiesa ħafna u mġebda. Ma mill-lat teoloġiku hekk veru li kull Kristjan huwa tempju tal-Ispiritu Santu. Ma tinsiex li aħna tlieta f'wieħed. We are 3 in 1. Which one? Meta inti tgħid I, which I are you referring to? Meta inti tgħid jien, li mi jien qed tirreferi għalih? Jien ġisem, jien ruħ, jew jien spiritu. Għax hawnhekk fejn tibda tiġi issa, fejn nibdew ninfdu u l-kelma tibda tissepara l-kelma. Il-demonji, issa, għal dawk li jtejlu l-demonji kullim kien edin, mela għasħamur id-dar, nistana għataw passi. Anka għaw edin, għaw jiġu ko. Ma nirringrazzja Alla minħabba li għaw ħaġat ħafna kbar, jiġu mkeċċija l-barra. Amen? Imma tħabbix rasek, għax kull fejna għam demonju jieħed, minn inqasem 3 anġli. Tħabbix rasek. Hemm iktar dawk li huma magħna minn dawk li huma kontra dan. Amen? Halleluja. Mela, issa iktar ma jiżdied il-ħmieġ, il-perverżjoni, ir-ribelljoni, il-korruzzjoni fid-dinja, iktar ħanaraw demonji joppressaw in-nies, inkluż Kristjani li mhumiex moħħhom hawn, ikkonsagrati għal mulej. Tidnejdilkom bl-esperjenza u mill-Bibja? Ix-xitan huwa li jkisser il-knejjes u li jinqeda bil-Kristjani. Ma jinqedix bis-satanisti, ma jinqedix bil-ebdis of u pastor u huwa bil-Kristjani li jinqeda li għadhom mhumiex ikkonsagrati totalment, verament, kompletament maqtuwa għal Alla.
Ma jfissirx li għax ma jiġux il-knisja dawk, anzi jiġu probabli ħafna minnkom. ħafna iktar minna. Issa, biktar ma jizid il-ħażen, iktar ħanaraw il-manifestazzjoni iktar ix-xogħol tad-demonju. Għaliex il-ħażen u l-karnalità huwa l-ikel tagħhom. U bħad dubbin fejn tħalli l-ħmieġ jiġi. U nuk li toqgħod tkeċċi d-dubbiena neħħi l-ħmieġ. Jekk tħalli xi pasta fuq il-bank, l-għada issiba mimlija dut jew inkella nemel. U nuk li tipprova toqgħod taqta' nemla, neħħi l-pasta. Amen? Halleluja. Allura ħajkun għajdin għalhekk qed ngħidilkom da messaġġ biex intom tkunu armati ħalli tgħinu nies li Alla jħobb għax billi vedonu dan huwa messaġġ ta' mħabba. Ġesu ġi biex what? Biex jaħles u jsalva lil dawk li huma oppressati, dawk li huma mitlufa. Il-messaġġ tal-ħelsien mhux messaġġ tal-babaw, huwa messaġġ tal-imħabba. Għax Kristu kien imqanqal bil-kompassjoni u kien jaħlishom minn taħt il-ħakma tax-xidan. Amen? Għalhekk kienu inti ridu nkunu armati sew. U Alla ma ħallinix b'xejn. Kristu ramana sewwa lilna. U għatana l-qawwa tiegħu biex aħna nimmultiplikaw u nirreplikaw ix-xogħol tiegħu daqs li kieku minn nifsu qed jopera. Amen? Ġesu jrid in-nies ikunu maħlusa għax iħobbhom. Il-mulej jħobb il-bniedem. Ġesu jħobb il-bniedem. Il-mulej jimpurtaħ minnek, jimpurtaħ mill-bniedem. Il-Ministeru tal-ħelsien minn spiriti huwa mhux biss miraklu, imma wkoll huwa l-manifestazzjoni, kulħadd jgħid warajja, manifestazzjoni tal-ħnina u l-kompassjoni ta' Kristu Ġesu. Amen? Li jsir tidher. Jekk aħna naraw Mark 16, irridkom tarblu sew. Aħna nemnu li xejn m'hemm miktub fil-Bibja b'kombinazzjoni. Mark 16, vers 14. Ġesu qed jitkellem mad-dixxipli da. Fl-aħħar wera ruħu l-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda. Dak jiġifieri jkunu mdawrin ta' mal-mejda, ma jiġifieri qiegħda fuq il-ba. Kollha tala fuq l-istess mejda. U ċanfarhom tal-li kienu nieqsa mill-fidi. U hekk rashom ibsa li ma emnux lil dawk li kienu rawh wara li qam mill-mewt. U qalilhom lil daw id-dixxipli, morru fid-dinja kollha. Mela anke Kristu jċanfrek ma jfissirx li issa ma jridx jużak. Xorta ħjużak. Ma tgħallem minna, right? Jiġifieri jiena rrid nima tal-Ġesu. Jekk intik ħasla, mbagħad nixxotta kun għanqek. Mhux hekk għamel? L-ewwel ċanfarhom. Mbagħad għallhom ara ma nħobbkom xorta waħda u ħanużakom għalija. Amen? Morru fid-dinja kollha u xandru l-Vanġelu lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitammet x'isir? Min jemmen u jitammet x'isir? Kristjan. Kemm hawn minnkom Kristjani hawnhekk? Oli dik. Hawn minnkom Kristjani? Mela għalikom kollha. Għal dawk kollha tara fuq televiżjoni, YouTube, Facebook. Kull min jemmen jifieri l-Vanġelu, jemmen f'Ġesu Kristu, li temmen li huwa li bentalla li miet għalik fuq is-salib. Miet u l-xoxta u mat-tielet jum il-xoxta u l-lum ħaj, u dan inti dan temnu vera b'qalbek kollha, inti s-salva. Mbagħad Ġesu jitolbok li inti għandek titammet jekk inti vera tkun id-dixxiplu tiegħu. Vera. Titammet. Mela kull min jemmen u jitammet isalva. Jekk għadek ma tammitx, waqt li inti tgħid li temmen, itammet. Hija grazzja kbira u hija privileġġ kbir. Iżda min ma jemminx, ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsejħbu lil dawk li jemnu. Liema minnhom jsejħbu lil dawn is-sinjali? Lil dawk li jippritkaw jew lil dawk li jirċievu? Li jemnu. Mela sew dawk li jippritkaw. U sew dawk li jirċievu ġednejn jemnu. Sewwa? Mela daw is-sinjali jsejħbu lil dawk min? Fismi ikeċċu xjate. Stenna ftit. Min fejn ħajkeċċu xjate?
Min nies tad-dinja? Ara nixxilek xi keċċi xi ġan minn xi ħadd midneb. Ara jirnexxilek xara tara li xi ħadd fl-istorja tal-umanità, tal-Vanġelu, ikeċċil xi demonju minn xi midneb. This was a shock to me. Meta rajta? Għaxin kon naħseb li lajn Kristjan, Melissa rajt. No problem. Hallelujah. I'm free here, I'm covered. Leta? Senna ftit. Meta inti sirt Kristjan, inti taf xamilt? You changed ownership. Meta inti għadek mintix Kristjan, you belong to someone else. Ma meta ssir Kristjan, issir ta' xi ħadd ieħor. U tibda it-tindif. Issa meta ssir Kristjan, l-imbiċċa minnek tinbidel, is-salva titweled minn ġdid. Imma. Ispirtu. Għalhekk kieku il-Kristjani kollha kif jitwildu minn ġdid u jitamdu jsiru perfetti, ma jtunix ħesel iktar fil-ħajja tiegħi kemm inkun kontent ngħix 250 sena. Imma n-nies Kristjani u mam daw jitkellmu bil-lingwi li tgħix kemm jatwal il-pastor sux ma taħasils. Mbagħad jgħidilek I love you brother. Yeah, sure. I feel the love. Kutajje. Tarawx naqax dawl ġej? Mela number 1. Jitkellmu b'isna ġodda. Id-dinja jitkellmu b'isna ġodda. Ġieli nisma' xi ħadd jitkellem bil-sin. Imma xi l-sin ruxmata da twerżi u jaffendi lill-Alla u l-Om Sidna Ġesu Kristu. Daw kollha sinjali isimgħu moħħkom hawn. Dawn kollha sinjali għal Kristjani biss. L-ebda minn daw is-sinjali huwa għal min ma jemmenx. Mela, ikeċċu x-xata minn min? Minn dawk li għadhom kif? Salvaw. Jitkellmu l-isna bil-ġodda min? Dawk li għadhom kif? Salvaw. Jaqbdu srib bidejhom. Din ukoll ġifieri għandek seta' u awtorità fuq id-demonju dik tfisser. U jekk jixorbu xi xorb ġdid, xi li jġib il-mewt, lil min weda di, lin-nies tad-dinja. Dawn huma kollha wedit li huma parti mill-pakkett ta' meta bniedem vera jsir ta' Kristu. Ma jagħmilhomx ħsara, jqegħdu jdejhom fuq il-morda, min jagħmilha di? In-nies tad-dinja jdejhom fuq il-morda? Dawn huma kollha benefiċċji għal Kristjan u l-ewwel waħda taf x'għandu bżonn Kristjan? Ħelsin. Issa sew, ħawadni ħanifmek. Mela kif huwa salvat u għandu bżonn il-ħelsin? Għax inti salvat, twilit miġdid, firren biss spiritwali. Għad baqalek ruħ, ir-ruħ għamendilkom 20 lezzjoni fuqha, spiritu ruħ ġiżen, ir-ruħ tfisser l-attitudni tiegħek. I know a lot of stinking attitudes that go to charismatic Pentecostal evangelical churches. Għaw xaħata diħba ġaħħaġa. Mela, il-ruħ hija parti ta' kif tħoss, kif timmaġina, kif tirraġuna. Meta titwieled minn ġdid inti, dak xejn ma jinbiddel fik. Mbagħad għandek il-ġiżem, u ħafna minnkom il-ġiżem ta' fuq ħsieb. Irid jiekol, irid jinħasel, irid jagħmel id-dmirijiet. Mela inti meta twilit miġdid, l-Ispirtu tal-Alla ħawver l-Ispirtu tiegħek. Imma issa
Ismaw dik kemmi tal-ġen. Għandkom powerful revelation ġejjellu. F'Mark 7, vers 26, morwe maħma. ħan il-mulej, illum ħassajtu jgħidli, dak li qed nallem lilek, irridek talmu lill-poplu tiegħi, għax ovvjament jiena ma nistax nagħmlu kollu waħdi, żgur. U hemm ħafna xogħol xi jsir. Tox tiġi tgħid, u le ma jiena m'iniex bħalek passer, għax int m'intix bħali tista' tilħaq nies li mhux ħanilħaqhom jien. Mark 7, 26. Mela. ħanaqraħilkom. Qed tifhmu issa xi ħaġa, qed taqbdu dieħel xi ħaġa l-istazzjon dieħel jew. Għax qabel fl-antik konna ngħidu naqbad kollox bir-ross. Immissa grazzi mulej kollox HD. Mark 7, 26. Min mem hekk tela Ġesu u mar fl-inħawi tal-belt ta' Tir. Daħal joqgħod id-dar f'dar u rrid li ħadd ma jsir jaf bih għax kien għajjien, bħalma nkun għajjien jien. Sewwa. Ovvjament fil-ġisem kien għajjien, għax mhux bħal Alla. Iżda ma setax ikun li jinħeba għax malar semed bih waħda mara li kellha lil binta maħkuma minn spiritu ħażin. U marret tinxteħed f'riġlejh. Issa din il-mara kienet Grega Sirofeniċja. Għal dawk li ma tfisser xi tfisser ġifieri ma kienx ludija, ma kienx parti mill-poplu tal-Alla, ma kellix patt. Bdiet mela titlob, kienet min nisel tagħha, bdiet mela titolbu biex ikeċċi x-xitan minn ġobinta. U qalilha l-ewwel ħajjiġbaw l-uliet għax mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-uliet u tixħtu lil-ġriewi. Il-ħobs tal-uliet x'inhu hawn? X'inhu l-ħobs tal-uliet hawn? X'inhu l-ħobs tal-uliet hawn? Il-ħelsien minn spirti Ġesu qal huwa l-ħobs mhux tal-ġriewi imma tal-uliet. Iżda hi weġbitu u qaltlu. Ekku mulej. Di kellha teoloġija ħafna ħjar minn ħafna reliġjużi. Minn ħafna pastors li naf, minn ħafna mexxejja li naf. Well-meaning, iħobbu l-Ġesu, jekk għandhom il-Ġesu ħajsalvaw. Imma di kellha teoloġija ħjar minn tagħhom. Għax anke di kienet taf li l-ħelsien ma kienx għan-nies tad-dinja, kien għan-nies tal-Alla. Amen. Halleluja. Issa, Mark wieħed vers morwe, Mark wieħed. Vers 39, 39. U dar il-Galilea kollha jippriedka fejn? Fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjaten fis-sinagogi. Għal dawk li ma kontux tafu li l-knejjes huma mibnija fuq id-diżin tas-sinagogi. Anka di. Xi ħaġa oħra interessanti, is-sinagogi kienu mibnija ħafna minnhom fuq id-diżin tat-tempju l-antik. Fi 3 partijiet. Issa tid ngħidilkom Alla kemm hu kbir. Inti ddiżinjat fuq it-tempju l-kbir. it-tempju talla. Għandek il-post il-qaddis l-aktar qaddis. Għandek il-post il-qaddis u għandek il-post dak li jgħidulu l-bitħa. Issaw min jgħidulhom il-btieħi ta' barra, il-btieħi ta' ġewwa u l-post il-qaddis u l-aktar qaddis.
Ma jnamluhom tlieta. Isimgħu kemm powerful di. Mela fit-Testament il-qadim, ftakru fil-Ktib tal-Lut kapitlu 8 u Lut kapitlu 10. Li kull ma kien isir fit-Testament il-qadim huwa għallum għalina eżempju huwa dell għalina. Jekk tittara kif Alla jopera fit-Testament il-ġdid biex tifhem iktar l-affarijiet li huma fondi, ħares it-Testament il-qadim. Testament il-qadim m'għandux il-milja huwa Kristu. All right? Għax konna nistennew il-milja tiġi u ġiet. Amen. Issa, fit-Testament il-qadim tafx kien jagħmlu mit-tempju fil-Ktib tal-Lut kapitlu 9 għandek skrittura morru aqraw kollu. Tgħidlek li t-Testament il-qadim it-tempju tat-Testament il-qadim li Alla wera lil Mosè kien irid jiġi il-btieħi u l-post qaddis, jew nkella il-bidħa u l-post qaddis u l-post qaddis. Kien hemm 3 partijiet. Tnejn minn daw iż-żewġ partijiet kellhom jiġu konsagrati kontinwament. Post waħed minnhom huwa konsagrat dejjem. Għamilkom taqbdu xi ħaġa? Il-post l-aktar qaddis, the Holy of Holies, it was constantly holy. The other two, they had to be made constantly holy, kept holy. Xiġifieri? U jekk taqraw l-iskrittura Lut kapitlu 8 u 9 sew, tgħidlek li kollox fit-tempju kien jiġi konsagrat, santifikat bid-dem tal-ħaruf. Mela fil-post number 3, ħanejdu hekk, the outer circle, kien ġurnata wara ġurnata, jum wara jum, sena wara, irid jiġi konsagrat, avolja t-tempju tal-la. Jiġi konsagrat bid-dem ta' Kristu. It-tieni, irid jiġi konsagrat bid-dem ta' Kristu u kull amara li hemm fiha irid jiġi post l-aktar qaddis qatt xejn. Għax il-preżenza tal-la dejjem tagħmar hemm. Darba telqet. Taf meta telqet? Meta Kristu ġi u ħareġ l-Ispirtu minn wara u daħal fik. U ħajibqa' hemm. U Alla ħares jitlaq. Ma mhux ħajtlaq. Għax dak huwa l-Ispirtu tiegħek dik qalbek. Dak inti l-unika post għaliex inti sejjaħ Kristjan. Dak huwa l-post fejn twiled ġdid. Qalbek twilda minn ġdida, qalb ġdid, jiena nagħmel dikom qalb ġdida, mhux ġisem ġdid. Issa xi wħud minna għandna bżonn ġisem ġdid. Imma mhux il-ġisem, għax il-ġisem xorta mhux ħajret il-ħajja ta' dejjem. Imma ħafna minna jridu jiġi kollhom tiġdid ta' femithom. U dak irid isir kontinwu. Taf kif kien jiġi konsagrat? Post 3 u post 2. Bid-dem, bit-talb u bl-ilma. Taf kif tiġi konsagrat inti llum kontinwament fil-ruħ fil-ġisem? Bit-talb. Bid-dem ta' Kristu u bl-ilma, il-kelma. Kontinwament tiġi konsagrat. Tibda tabbanduna dawk it-tlieta, Satan starts getting close and starts occupying, jibda jokkupa u jibda influenza u jibda jkollu influenza fuq ħajtek u jibda struggle totali. Waqt li tissejja Kristjan għax int jekk inti mweled ġenwinament minn ġdid, l-Ispirtu tiegħek huwa mweled minn ġdid salvat l-istess size talla. That's powerful stuff. Issa fejn il-Kristjan darba kien hemm predikatur qalulu, brother, qallu, do you think Christians can have a demon? He said, definitely, if they want one. And I agree 100%. Għax hemm affarijiet, inti forsi ma tgħidlux xitanejja, imissajtek naqta, kemm ejja ġbinejja, tħossok lonely hux, ejja. Le Kristjani li bdew qed moħajdilhom hekk. Imma jekk nibdew nitimgħu u nibdew noħorġu l-ikel, jibda jaħseb li ara dik titmani. Qed tifhmu? Waqt li jien Kristjan. Amen. Grazzi mulej. Mark Atti 8 vers 9. Atti 8 vers 9 isma'wa. Prova oħra. Fil-belt kien hemm raġel jismu Xmun.
Dan kien ilu jagħmel isħarijiet u jġennen lin-nies tas-Samarija. U jgħidilhom li hu xi ħaġa kbira. Il-koll mill-akbar żgħar kienu mill-kbar żgħar kienu jisimgħu bil-ħerqa għax kienu jgħidu dan il-bniedem huwa l-qawwa tal-Alla li jgħidula l-qawwa l-kbira. Kienu jisimgħu dak kien saħħaru, right? Kienu jisimgħu għax kien ilu ħafna jġenninhom bis-ħarijiet tiegħu. Meta mbagħad emmnu l-bxara tajba li Filippu kien imxandrilhom fuq is-saltna tal-Alla u fuq l-isem ta' Ġesu Kristu tagħmet u mar il-fellowship. U ġeġ kemm ġab problemi lil pastor. Xmon u kemm l-irġiel l-oħrajn u n-nisa wkoll. Xmon ukoll emmen u tagħmet, mela da s-saħħar emmen u tagħmet. U kien dejjem ma' ġenb Filippu. Ma' ġenb Filippu. He was a faithful at fellowship. U kien jibqa' mibluħ meta kien jara l-sinjali u l-mirakli kbar li kienu jsiru vers 18. Meta Xmon, Pietru, ra li l-istorja mhux Pietru, Xmon is-saħħar. Meta Xmon is-saħħar ra li bitqejt tal-idejn tal-apostoli kienu jirċievu l-Ispiritu Santu, huwa dan il-Kristjan Mammet kien jagħmilha ma' Filippo l-Evanġelist. Offrilhom il-flus l-apostlu qalilhom għatu din is-seta lili wkoll biex kull min inqiegħed jgħidi fuqhom jirċievu l-Ispiritu Santu. Imma Pietru, issa l-apostlu Pietru wieġbu, Alla jaqret li l-flusek. Kemm hu jibes dan il-pastor? Arax qallu, Pastor Peter. Alla jaqret flusek u lilek! Da mhux loving. Ejja morru fejn morru x'imkien fejn joqogħdu jgħidulna kemm aħna precious. U aħna we are loving. Mi għandi xejn kontra tkun loving, ta? Imma kemm ma jafux il-Bibja ħafna ħwajn kemm huma karnali, kemm għandhom ħafna minnhom għad l-għadu jopera fihom u jħallu l-għadu jopera minnhom. Le rridu nkunu loving dejjem. Barra meta ma tkunx tkun loving. Taf x'inhi tkun loving l-ewwel? Li tħobb il-Alla b'qalbek kollu, moħħok kollu, b'saħħtek kollu, biex inti dejjem toġob ilu żgur. Dak żgur loving. Mbagħad il-kumplament qed titħobb u titħobbhom in-nies għax inti meta tixxandar l-Evanġelu għax tħobb in-nies għax li kieku inti ma tħobbx in-nies. Xi żdiedlek u x'jonqoslok jekk imorrux l-infernu ġennalik laqwa żejren. Tifhem? Imma le, Ġesu kien imqanqal bil-kompassjoni u l-bniedem tal-għandu jkunu bil-kompassjoni. Immisimgħu dan il-Kristjan li tagħmet li kien jagħmilha ma' Filippu. Sewwa. U Pietru ċanfira waħda nobis li jeżiżlu kull ma li kellu f'ġismu. U ma ħax għalih mbagħad jien naf. Mara għand Pietru liħor. Imma ma għandekx, ismax għallu Pietru l-Apostol, imma ma għandekx taqsam f'din il-ħaġa, ma għandek ebda jett fuqha. Qalbek mi jissidxira qoddim Alla. Din bibjaw mhix bibjahwa. Da Pietru da. Jina u inti nimitaw da. Indem qallu minn dan il-ħażen tiegħek u itlob lil mulej biex forsi jaħfillek dan il-ħsieb tiegħek għax milli qiegħed nara int qalbek mimlija mrar. By the way, fi ktib tal-kapitlu 12 vers 14 tgħidlek min għandu imrar f'qalbu ma jistax jara wiċċ Alla. U l-ħażen jasrek. Meta aħna nippritkaw il-Vanġelu tas-saltna tal-Alla, aħna qed inġibu lil Ġesu lin-nies. Qed inġibu Ġesu, we are bringing Jesus to the people. Amen? U qed inġibu r-realtà tas-sema fuq din l-art. B'mod jew ieħor kull persuna għandha bżonn tersaq lejn Ġesu biex inħeles bil-fors. Minn hemmhekk telaq il-Bibja tgħidlek
U telaq u mar li nħawit għal-belt ta' tir daħal joqgħod f'dar u rrid li ħadd ma jsir jaf. Iżda ansora, dik ora tiġi qednija. Dik qednija wkoll. Ħallu, ismaħħa. L-esperjenza tiegħi u anka fil-Bibja naraw li l-ewwel ħaġa li kull Kristjan għandu bżonn huwa l-ħelsien. Issa, tafx ħadd tasbu ħafna minnkom ħelsien imma ma nħoss li għandi xi ħaġa fija. ħafna minnkom jibdew jimmaġinek ara. Ma jimmarriċ għamil dawk l-affarijiet. Mela int għax tagħmel ħelsien fis-seda żej. Dak qalbi Hollywood. Dak ma jagħmel xejn. Qed tifhmu aħwan. Ħafna ma jafux. Number one, darba għalli kelma u vera ħelisni. Intom li tippritkaw u tippritkaw moħħkom hawn. Jekk il-Vanġelu mhux faċli m'għadux saltna. Jekk inti toqgħod taqbes u tola u tolli leħnek u tbaxxih u qalbi, that's too much. Qed tagħmel in the arm of the flesh, mhux by the Spirit of God. Jiġifieri deliverance għandha tkun xi ħaġa faċli. Ftakar, Ġesu ma qalx din huwa l-laħma u l-istejk tal-uliet, dej biċċa ħobż. Loqma ħobżi tal-uliet. That's easy. Qed tifhmuha. Jiġifieri ħafna Kristjani meta jgħidulhom deliverance jew toħroġ xi minn xi ħadd, ma l-ewwel jibdew jimmaġinaw films ta' Hollywood. Oh Jesus, qalbi Hollywood m'għandux jaqsam xejn mal-Bibja. Għaliex, għax imbagħad jekk inti tibda taħseb hekk tibda tgħidilha ma rridx talbta. Leħi biex jew nagħmel xi xena, imma intu ħad tagħmel l-ebda xena. Sewwa minti jekk taf li jekk forsi inti oppressata, għax isimgħu ħaġa, di fejn għamla fejn ħafna nies jitħawdu. Il-Kristjan ma jistax ikun ippossedut bix-xdan moħħkom hawn. Smajtu għassa di? Il-Kristjan, kulħadd jgħidu warajja, ma jistax ikun ippossedut bix-xitan. Ma jfissirx ma jistax ikollok wieħed jokkupak x'imkien. Jew joppressak jew jinfluenzak. Qed tifhmu differenza? Meta inti tkun possessed, ġifieri you are a possession of. Ġifieri you belong to. Christians don't belong to the devil, they belong to God. Il-Kristjani ma jappartjenux lid-demonju, jappartjenu lill-Alla. Imma tinsix, jiena kollha kemm inkom toqgħodu f'dar. Għandkom il-kamra tas-sodda, il-kamra tal-banju, il-isper bedroom, il-kamra tat-tfal, il-shower, il-garax. Ma jfissirx jekk la inti għandek kamra minnhom li għandha bżonn tindifa, titnadda fil-kmamar kollha. Issa aħna għandna tliet kmamar, spiritu, dak Alla tiġa jokkupah, għandek ir-ruħ u għandek il-ġisem li għandu bżonn tindifa kontinwu. U meta tiġu s-service, tiġu l-fellowship, jien nagħtikom service. Nerġa' nfalkom iż-żejt. Amen. Alleluja, gloria al Bulej. Amen. Mela bniedem possedut, in-nies posseduti jeżistu. Nies posseduti. Imma ħanilkom darba ntqajt ma' xi ħadd li huwa posseduti. Il-bniedem possedut ma jistax jirfes art bħal di. Bħal di ma jistax jirfesha. Għax il-moment li jersaq fejn hemm il-preżenza tal-Alla, fejn ma jidħolx, id-demonju ma jħallihx għax ikkontrollah. Il-bniedem possedut huwa ikkontrollat mid-demonju totali. Ma qas ir-rieda tiegħu m'għandux rieda. Infatti nies li anke f'Malta fl-istorja fejn kienu ipposseduti, la jekk kun mara ħafna drabi ma nafx għaliex mara tkun. Mara posseduta. Imma ħafna drabi li jiġrija anke rġiel ta' u posseduti, irraqqas iħalli li r-raġel tagħha jkollha x'aqsam magħha. Issa l-mara tiegħu ta' żwieġ. Ħalli n-nies jesqu leha, il-moment li jsemmi jew Alla jew Kristu jew Spiritu Sant, sik, jieħu over, ħalli qed titkellem. Msiken, nispadaw. Imma jistgħu jinħelsu. Imma ma jinħelsux la bir-reliġjon u laqqas bil-Knisja. Reliġjon jitħelsu biex bil-qawwa ta' Ġesu Kristu, u minn nies li huma vera midluka bil-qawwa tal-Alla. Amen aħwa? Mela, issa il-bniedem li jekk jgħidulu bl-Ingliż demonized. Demonized, jismajtu għal-kelma demonized. Jiġifieri
għandu demonju, għandu xi spiritu ħażin. Ifisser li dak id-demonju mhux jikkontrollah qiegħed, imma jinfluenzaħ jew joppressaħ. Fil-kontroll għadak int. Fil-kontroll mhux hu. Is-sab li jkun qed jiffixklek, 100% jiffixklek. Jista' jkun qed imardek għax hemm mark li jiġi mill-ispirti. Amen? Amen? Issa, l-anointing biss Alla, kulħadd jgħid il-qawwa tal-Ispiritu Santu, id-dilka biss tal-Ispiritu Santu, l-isem ta' Ġesu Kristu, flimkien huwa dak li jkissru dawn il-madmat. Il-kelma madmat tfisser hemm rabta. Hemm rabta. Fil-ktib tal-Apostli, Atti tal-Apostli 10 vers 38, tgħidlek, intom tafu kif Alla konsagra lil Ġesu ta' Nażaret bil-Ispirtu u l-qawwa, l-Ispirtu Santu u bil-qawwa, u kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfeq il daw kollha li kienu maħkuma mix-xitan. Għax Alla kien magħhom, miegħu. Il-bniedem li huwa possedut, inti tittoħodlu il-Ġesu. Hemmhekk inti titteżerċita awtorità. Meta bniedem inti għandek Kristjan li mhuwiex ippossedut, Kristjan ma se jkun ippossedut, jista' jiġi biss oppressat. Meta inti għandek Kristjan, inti qed tiddilja mal-persuna u qed tgħinu jkun kompletament maħlus, totali. Meta tiddilja ma wieħed ippossedut, mhux qed tiddilja mal-persuna, tiddilja mad-demonju. Għax mhux ħajħalli kelmu lil dak il-persuna. Amen? Fil-ktib ta' Eżajja kapitlu 10, vers 26 tgħidlek isma'ha. Bl-Ingliż nippreferija. Tgħid, and the yoke shall be destroyed because of the anointing. Issa tfisser il-madmat jitkisser minħabba il-simna. Fis-simna ġifieri hemm rabta. U dik ir-rabta diabolika tiġi mkissra biss bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Issa simgħu moħħkom hawn. Hawnhekk fejn ħafna Kristjani, jiena ma ħansemmel il-ħadd u m'għandi l-ebda dritt nimpunta lil sebajja lil-ħadd. Imma fejn ħafna Kristjani u insara iridu jagħmlu a question mark. Għaliex fil-knejjes, bosta knejjes ta' bosta denominazzjoni differenti ma naraw qatt ħelsien. Meta dan huwa biss il-ħobs tal-ġriewi. Dan huwa dak li huwa bażiku. Għaliex? Min jaf għaliex? Jien għandi x'naħseb li għaliex, number one naħseb ħafna midrab il-Vangelu tas-Saltna mhux qed jiġi mxandar. Imma jiġi mxandar biss xi tip ta' Vangelu ta' denominazzjoni. Hemm mod ieħor ukoll ħafna midrabi wkoll għandna Vangelu u ruxmota tradizzjonati pastardjati tar-reliġjon minn fejn huma ġejjin. Jekk mhux Ruma, jekk mhux l-Amerika, jekk mhux l-Awstralja, ma tagħmilx differenzi, tradizzjoni tal-bniedem. Sewwa? Ħafna drabi oħra għandek Kristjani msara li għalkemm jgħidu li huma għandhom il-Ġesu u jekk huma vera għandhom il-Ġesu salvati, però mbagħad jiġħdu l-qawwa t'Alla. L-Iskrittura tgħidlek ma dawn inti b'tant nies ma jkollok kompromess saqsmu. Għaliex fit-tieni Timotju kapitlu 3 tgħidlek li hemm nies li għalkemm jagħmluha t'Alla, jagħmluha ta' reliġjużi imma ċaħdu l-qawwa t'Alla. Tieni Timotju 3:5. Have nothing to do with them. Isma', da mux Gordon John Mashab li tgħid li ma passer, ma nagħmilx magħhom mhux qed tkun qajbes, qalbi. Inti tobdix lili bdil-Kristu. Jekk inti m'intix ħadd jiġri u tagħtihom dak kollu li Alla għandu għalihom, mela inti was probably you're unnecessary hemmhekk inti you're unnecessary. X'qed tagħmel hemm? Amen? Issa, kull Kristjan l-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 4, l-ewwel Ġwanni kapitlu 2 vers 27 xtajt. Tgħid aħna l-koll kemm aħna rċevejna dilka. Mela infatti il-fatti tistejja Kristjan tak tfisser da. Kristjan tfisser midluk. Midluk bl-Ispiritu Santu. Imma kemm minnkom tafu li hemm livelli ta' dilkiet. Tafu li hemm livelli ta' dilkiet? Tifhmu? Hemm livelli u hemm ministeri differenti li jġorru ċertu dilkiet differenti minn oħrajn. Sewwa bħal m'għandek l-ewwel f'Efesin kapitlu 4 vers 11. Għandek per eżempju li l-Bibja tgħidlek li Ġesu Kristu tal lill-Knisja apostlu x'iktar? Profeta, evangelist, rajja u għallima. Dawn huma kollha anointings differenti.
Dawn huma kollha anointings differenti. Ħafna fid-drabi moħħkom hawn. Waqt li aħna kollha kull Kristjan għandu l-awtorità fuq id-demonju kollha, l-istess awtorità Kristu. Ma mhux kulħadd għandu l-istess qawwa li jopera fiha fl-Ispiritu Santu, jiddependi wkoll mill-mixja tiegħek ma' Kristu. Jiddependi bis-sejħa fuq ħajtek. Hemm differenza bejn sejħa apostolika u sejħa fejn inti għadek qed tikber jew inti ministeru ieħor. So ħafna mid-drabi dawn huma għawiet doni apostoliċi. Imma il-Knisja Apostolika issa hawnhekk ħanejt xi ħaġa għal min għalikom ħatoħdu żgur għax intom il-poplu imdorrijin b'ċertu affarijiet. Imma lek kemm huwa importanti tkun taf taħt min qed topera għax minn taħt li ma mejda intikol. Dak li sessikol inti ħatiklu. Qed tifhem kemm importanti li inti tkun taf fejn qed nopera. Taħt min jien qed nopera. Qed tifhmuha? Anyway, dak huwa a side note. Kolossin kapitlu 1 vers 17. Praise and worship team, please. Kolossin vers 1 vers 17. Anzi, ħanaqralkom dal-ewwel. Sfortunatament ħafna Kristjani jibżaw minn dan dak li jdulu ħelsien deliverance. Tibżax, tibqax tibża. Dan huwa l-ħobs ta' Kristu għalik. Amen? Alleluja. Taħsibx li dawk li huma biss jqimu d-demonju dawk biss għandhom bżonn il-ħelsien. Le, jista' jkollok għandek bżonn xi tip ta' tindifa f'xi area f'ħajtek. Hija għal kulħadd. Il-Kristjani huma magħmulin ħilsa, huma meħlusa mal-ewwel. Kulħadd jgħid daqqa waħda, instantanju, spiritualment, l-ispiritu tiegħek isir qaddis. That's it, ma tistax titqaddes iktar minn hekk, għax Kristu, Alla. Ħaġa waħda mal-ispiritu tiegħek, l-ewwel Korintin 6:17. Imma rax tajt issa hawnhekk Galatin 5 isimgħuha. Kristu ħalisna biex ngħixu ta' nies ħilsa. Żommu sħiħ u terġgħux tmiddu wonkom għal-madma tal-jassar. Mela sta nafsi tista' tkun Kristjan u terġa' tmidd tonqok għal-madma tal-jassar. Jista'? Let's go. Mela Ġesu għamilna qaddisa instantanjament fl-ispirtu. Imma wkoll għalinna biex ngħixu ħajja qaddisa, ħajja konsagrata f'dak li ngħidu, f'dak li naraw, f'dak li nisimgħu, fl-aġir tagħna, għaliex għax inkella mmur l-infern, iċ-ċans jeżisti. Imma apparti minn hekk jista' jkun issir infern fuq din l-art. Għax hemm jidid bita tat-tira demonji mniġsa lej ħajtek. Qed tifhmu? Infatti Kolossin 1:17 tgħidek, hekk Alla oġbu li tammar fih fi Kristu il-milja kollha tad-divinità, Alla bih Alla oġbu biex jerġa' jħabbeb kollox miegħu. Bid-dem tiegħu, bid-dem ta' Ġesu. Imxerred fuq is-salib, ġab is-slim permezz tiegħu fis-sema u fl-art. Vers 22. Immissa sirtu ħbib tiegħu permezz tal-mewt ta' ibnu, moti għal-mewt skont il-ġisem biex dan irressaqkom qudiemu semgħuha. Qaddisa, safja u bla għajb. Kemm il-darba intom iżommu sħiħ fil-vidi? Smajta di? Mela hemm dak ix-xogħol instantanju. U hemm dak ix-xogħol gradwali. L-ewwel Pietru 1 vers 13. Għalhekk kunu mħażmin fir-ruħ. Rażnu lilkom infuskom. Sa naftin. L-ispirtu tiegħi min jikkontrolla. L-ispirtu tiegħi min jikkontrolla. Ma tafux il-risposta? Who is controlling my spirit? In control of my spirit? Min? Għajtu għajja. Holy Spirit. Who is controlling your soul? You. Issa, with some, maybe mama's controlling their soul. Or wifey. Or husbandy. Or money. Or hobby. Imma jekk inti mwielet miġdid, l-ispirtu tiegħek huwa ispirtu ħaġa waħda ma' Kristu. Imma senna ftit, għalhekk intom kunu mħażmin fir-ruħ
Rażlu lilkom infuskom f'kollox, mhux għalilkom Alla inti trażani lek innifsek. Ittamaw għal kollox fil-grazzja li jagħti dinatalkom meta jidher Ġesu Kristu. Bħala wlied ubbidjenti tgħixux skont il-ġibdiet tal-qabel, meta kontu għadkom tgħixu fl-injoranza tagħkom iżda bħalma qaddis u dak li sejħilkom, kunu intom ukoll qaddisa fl-imġiba tagħkom kollha, fl-imġiba kollha tagħkom. Għax hu miktub, kunu qaddisa għax inqaddis. Mela hu għamilna qaddisa. U jżommna qaddisa, imma aħna rridu nokkoperaw miegħu biex nibqgħu qaddisa u ngħixu qaddisa. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5, vers 23 tgħidlek. U Alla taslim iqaddiskom f'kollox. U jżommkom sħab bla tifsa fiex? Fl-ispirtu? Mela jżommkom qaddisa. Fl-ispirtu, fil-ruħu fil-ġisem. Sama l-miġed ta' Ġesu Kristu. Issa, Alla dejjem ħajjejnek, imma hemm fl-erja ta' ruħek, anka tal-ispirtu tiegħek ta'. Imma fl-erja ta' ruħek u ta' ġismek, inti kontinwament tikkoopera bħat tempju l-antik. Irid jiġi konsagrat bid-dem tal-ħaruf kontinwament, apparti l-post l-aktar qaddi. Amen, aħwa? Meta jina intaqa' ma' Kristjani, li skuża, marit noffend il-ħadd imma please, number one, ma nirreferi għal-ħadd. Imma meta inti għandek Kristjani minn marda għal-marda, I'm sorry, something is not right. And definitely not God. Most definitely. Sekk inti ħadd muranġa ħoti jgħidlek imma x'Alla jħobbok ta' u qed tittessjalek il-vidi. Għatek il-mart kollu li għandek jgħidlu aħjar tittessja lilek biżżejjed, aħjar iħobb iktar lilek. Kristu ħal mart kollu tagħna fuq, ġar il-mart u l-ġieħ u kull virus kollu fuq, biex aħna nkunu mfejqa. U dak mhux fl-ispirtu, letteralment fil-ġisem. Amen, halleluja. Gloria lilek Qaddis. Infatti fil-ktib tal-Lut hekk tgħid, ekku kol irraxxi id-dem it-tabernaklu tat-tamir kollu tal-kult biex ta' bil-ħaqs kont ma tgħid il-liġi kollox issafa bid-dem tal-ħaruf. U billa tixrita d-dem ma jemx maħfra. Mela l-lejla jista' jkun tgħidli pastorina salvat nħobb il-Ġesu u ngħidlek ma niddubidax. Nemmen li inti tikri ta' Kristu. U forsi inti tara l-YouTube u Facebook bħalissa u nemmen inti ta' Kristu. Ovvjament, ma nafix qalbek inti biss tafa' qalbek kull mulej. Imma jekk inti tħobb il-Ġesu u qed il-Ġesu jsir is-Situ Salvatur tiegħek ta' Kristu. Imma jista' jkun għadek maħkum minn xi spiritu, xi vizzju, xi dnub tal-ġisem, mhux tittantat ta' xi tantat kuljum kulħadd. Maħkum hemm differenza. Amen naħu differenza? Mela, meta jiena u inti, jekk persuna tingħaqad ma' prostituta, jew ma' demonju, jew ma' idolu, jew ma' xi vizzju ħażin, x'għamilt inti? Ingħaqad magħhom. Sirt ħaġa waħda magħhom, hekk tgħidha fl-Iskrittura. Sew l-ewwel Korintin 6 u sew it-tieni Korintin 6. Tgħidlek hekk. Illum inti trid tiddivorzja dik. Trid tindem u trid tirrinunċja. Fil-ktieb tal-Proverbji 28 fil-ktieb tal-Proverbji 28 tgħidlek min jindem minn dnubietu jekk mela min jaħbid ħtietu ma jeksibx ġid. Imma min jistqarramu jaqtaħħom jaqla ħnina. Issa dik il-kelma jaqtaħħom ma tantx ġobni bil-Malti. Hemm kelma fil-Bibja li ma tantx jużawha l-Kristjani hija l-kelma repent, dik nużawha ħafna. And renounce. Il-kelma renounce ħafna ma jagħmluhiex. Tirrinunċja, tiċħad. Fir-realm spirituali jisimgħuha għal Alla, jekk jiena mort ma' prostituta, Alla jarani ħaġa waħda magħha. Jekk jiena għamilt il-vudu, Alla jarani ħaġa waħda miegħu. Jekk jiena għamilt id-droga, Alla jara ħaġa waħda ma' droga. Meta jiena nindem mid-droga, mhux biss ngħidlu sorry Lord, le, hemm il-bżonn issa you need to renounce it, tiċħadha. Issa din xi ħaġa interessanti li narawha fil-Bibja u ħafna Kristjani qabżuha. Fil-ktib tal-Atti tal-Apostli kapitlu 19, ħanaqraħħilkom, morru hemmhekk. Alleluja. Qed jgħidu pjaċir ħa.
Isma, għattet tal-Apostoli 19. Tejtek kara, vers 17. Tejlek dan saru jafu biħillu tul Grigi kollha li kemm joqogħdu f'Efesu waqgħu biża kollha fuqhom il-koll. U wisem il-Mulej Ġesu kien glorifikat bil-posta. Ħafna minn dawk li emnu bdew jersqu biex jistqarru. Dik il-kelma jistqarru bil-Malti naqra misleading, mhux jistqarru, jirrinunċjaw jiġifieri. They started renouncing it. U jxandru għamilhom. U bosta minnom dawk li qabel kienu jagħmlu sħarijiet, ġibu l-kodba tagħhom u ħarquhom quddiem kulħadd. Mela daw x'għamlu. Anka fit-tieni Korintin kapitlu 4 vers 1 u vers 2 tgħidlek ara ismaħħa. Bl-Ingliż nippreferi għax tgħidlek hekk ara. Aħna we have renounced secrets and shameful ways. Bil-Malti ma tgħidlekx renounce, tgħidlek stqarrejna. Issa forsi f'moħħ xi wħud tfisser l-istess. Imma meta nistqarra aħna ngħidu forsi stqarrija tal-fidi jew nistqardnu bidna. Tajjeb li tisqardnu bekk imma tistqar tfisser mhux ġast għamilt noob sorry taħfilli għax qbattni. Le, jien nrid nununċja. Jiġifieri isimgħuni meta jien jekk inti jew xi ħadd għamilt adulteru, inti ingħaqadt ma' dik il-mara f'adulteru u tinunċjah. Fl-esperjenza tiegħi meta ġieli tlabt ma' nies u nitlobhom jirrinunċjaw jinħelsu. Ngħidilkom xi dallim fl-esperjenza? I don't know how they do it, but it's amazing. The devil loves to play hide and seek. Bis-serjetà ngħidlek. Ix-xidan jinħeba. Taf kif jinkixef taħt id-dilka tal-Ispiritu Santu. Is-sejl li x'ħajamlu l-knejjes li reġettaw lill-Ispiritu Santu. Li x'ħajamlu dawk il-komunitajiet li ma jagħmlux fil-qawwa tal-Ispiritu Santu, ma jagħmlux fix-xogħol apostoliku, ma jagħmlux fit-tkejjed xixjaten, li x'ħajamlu. Kieku jien id-demonju naf x'nagħmel. I will make it my home and I make sure I don't miss a service. Mux ovvja. Għalix għax l-Ispiritu Santu, id-dilka tal-Ispiritu Santu, id-dem għaddista Ġesu Kristu l-sem talla ta' Kristu Ġesu u għadrik xifom. U meta inti tindem, jina għamiltek kekku għekku nindem minnu, ix-xitan u kif tirrinunċjaħ speċjalment, jitla fil-wiċċ u tinħeles minnu. U ħanejlek hawn xi wħud li inti l-marda tiegħek, issa mhux kull marda hija spiritu, imma hawn ċertu mard huwa spiritu. Nista' nagħmel nofsi oħra nitkellem. Aw minkom qed iġġorru saħta għax hemm spiritu demonju attached mal-lineage tal-dem tiegħek, with your blood lineage. Is-inti sejr il-ġenna tħabbix rasek jekk għandek Kristu, imma tad-infern qed tgħix infern. Ġesu ġi biex inti kollok il-ħajja u l-ħajja abbondanti. Isimgħuni aħwa, jekk taraw xi pastor, preacher, apostlu li jħobb il-Alla u b'miet jew xi marda, jew b'xi ħaġa, ara ma tbidlux il-Vanġelu għalih, laqqas għalija. Il-Vanġelu jibqa' l-Vanġelu. Għax inti lata fil-qalb tal-pastor tiegħek fl-aħħar mill-aħħar, u laqqas il-qalb ta' dak il-profeta u dak il-apostlu, dak il-isqof u dak il-papa ma tafhomx qalbhom. Għax ministri tal-la li hawnhekk jippritkaw mod u hawnhekk jippratikaw mod ieħor jeżistu gżuz. Pastors jaqalbu għal il-mara u għandhom mara oħra on the side jeżistu ħafna. Pastors maħkuma fil-droga jew fil-flus jew fil-pornografija jeżistu ħafna. Leaders ta' komunitajiet karizmatiċi, pentekostali, evangeliċi, kattolċi ta' kull ħaġa. Nies tal-la wkoll jeżistu, ta' grazzi mulej. Ġifieri mhux imma rridx imbeżżakom taħsbu li kull komunità hekk, imma jeżistu. Jien ta' x'qed ngħidilkom illum tafdax il-bniedem. Ara afda Alla bajnek miftuqa. Imma afda l-bniedem bajnek waħda miftuħa waħda magħluqa. Bis-serjetà, it's okay. It's okay. Jiena nafdakom, imma fl-istess ma nafdakomx. Xiġifieri, inħobbkom, inħobb il-poplu tal-Alla, imma il-kulħadd f'ħajdi, il-kulħadd ngħidlek kulħadd. Nafda bajn waħda miftuħa ma. Ħalli jekk niġi
tradut, nejt, xej ġdid. Amen? Isimawni. Halleluja. Grazzi Ġesu. ħattu pjaċir. Għanilkom ħagħa. Daw ma xi bibien li jista' jkun inti ftaħt fil-ħajja tiegħek. Issa tgħid li pastina ndimt minnhom, jekk indimt ħabbix rasek. Sa wara kollox jekk aħna nagħmlu talba biex inti tirrinunċja xi ħaġa, taf x'inhi l-iktar ħaġa li jista' jiġri? Xejn. Xejn. Imma jekk hemm xi ħaġa, you would be glad you came to church tonight. Kont tgħid imnalla ġejt il-lejla? X'ma kontx naf li hemm xi ħadd qed jistaħba? U l-lejla olla rasu u tajnielu barra bil-qawwa ta' Ġesu Kristu, halleluja. Amen. Amen aħwa. Għen u mawlifa. Isimaw għadaw. Isimaw xie affarijiet li jiftħu l-bibien anka fil-ħajja tal-Kristjan. 1. L-okkult. Għandek Kristjani tabboloħ li huma, jew insara, u bosta li jmorru l-qoddis u jmorru jeħilsuha, mhux l-ewwel darba jmorru għand tas-saħħara. Qalbi taf x'ħad tagħmel ħaġġib ruxma ta' saħħtit f'darek fuq uliedek. Alfi. Ġesu jħobbok ta'. Ġesu jrid jeħilsek ta'. Tħallex ix-xitan ikissillek ħajtek. Mela 1. L-okkult. Il-qima tal-idoli, mokkom għaw ismanu kristjani, kattolċi. Aħwa bl-aktar moċċar fil-Bibja, tajt, li min iqim l-idoli jattira d-demonju. Toqax tiskużax, mux aħjar tgħidlu moleħ fil-li, mi tuqgħod tgħidha ximma mhux hekk, mhux aħna mhux hekk. Mhux aħjar taqbad u teħles, tieħu ħasla sew. Milli toqgħod tiskuża lid-demonju. Għax hekk irid id-demonju jgħid ara da. Għed tiskużani da, l-sieħbu ħajlu, aħna law il-lejla, għanna one night stand. Le, qalbi jaħles. Li ma Kristu, u li ma għaddis talla, imurjaw jadura lewda. Flima smin fil-Bibja. Iftħu naqqa moħkom għal-min irid jisma' u jara. Hawnhekk għandna moħħkom hawn. Issa tibżax jekk ngħidlek. Jekk inti meta kont tarbija, il-mami ddedikatek il-Santa Teresa. Seta kien San Gordon taf x'għamlitlek? Seħħtitek. Naf li ħafna mhux ħajfmu għadi. Mhux ħajfmu għaliex? Iddedika il-Santa Teresa u Santa Rita u Santa Ċetta u Santa Konċetta. Inti l-Bibja fid-Testament il-qadim anka fiġdid, it-trabik ma kienux jiddedikawhom għad-dajs u laqqas il-patruni jiddedikawhom il-Kristu biss. Speċjalment jekk xi ħadd iddedikak lid-doluri u mhux tab xejn ħin kollu moġuha u brux ma ta' uġieħ, mhux għafi jekk inti jismek uġieħ. Dolur. Irranġatek għal-frisk il-mami u n-nanna. Dolur! Dolur, jisamietak minn tant ismijiet. Uġieħ. Nice name. Għanilkom xaħġa ħwa. ċertu kristjani għandhom bżonn ibidlu jisimhom. Bis-serjet ngħidilkom. Naqgħu vidjuti di għal xuħud, ma vera. Jekk il-mami tgħidlek għaxina semmejtek għadik il-kod għaddisa, mela millum ħan bidder ismi. Mezzid. Marri tkolli xejn assoċjazzjoni ta' ħadd. Il-Jien konsagrat, marbut ma' Ġesu Kristu biss irid inkun. Għasek hija qaddisa ta' River of Love, Santa Mariella? Le, ma tistax. Amen. Għanna ruxma ta' għaddisin hawnhekk, aħna kollha għaddisin fi Kristu. Saħħtiet ta' ġenerazzjonijiet.
Għaw kristjani li għadhom iġorru s-saħti ta' ġenerazzjoni. Imma pastor, ma jgħidx il-Bibja dejlek, ma ta' titwilet ġdid, kollox ta' ġdid, kollox ġdid fi spirtu. Mora tal-lem ruxma ta' skritturi. Għaxin kalla neġana me prit koħra sa, wara del-pritka. Witchcraft, seħer, moħkom għawa. Ħanej din hemm xi 5 preachings fuq għawa tirna mal-oħra. Kristjani, moħkom għaw jisimaw nisir. Għaw kristjani, well-meaning, joperaw fil-witchcraft. Kif? Jipprovaw jimmanipulaw il-pastor, jintimidaw il-pastor jew il-maratu jew il-leadership, xi tipa leadership. Kif ix-xom naqra manipolazzjoni jew intimidazzjoni l-ispirtu tal-witchcraft ġej. Qed titfali li kelli. Umbat tibda tara l-pastor, il-leader, il-diaknu, ikraħ. Żgur, ġissa l-ispirtu ta' witchcraft qed jopera fik. Ġissa dak jekk il-pastor vera għandu sinsla talla. Mhux ħajħalek tagħmel li trid. Jiena qatt ma ħanilbes dublet neħħuha minn raskom. U l-ebda qalsit ieħor li ftijaj u da Kristu. Imma taf kemm hawn bħalhom daw? Gżuz. Mhux iċċajta dan bis-serda dejnkom. Sess barra żwieġ. Sess mal-istess sess jew sess oppost barra żwieġ, pornografija, adulteru, prostituzzjoni. Trid mhux biss tindem, trid tirrinunċja. Trid tirrinunċja. Abortion. Jekk għamilx abortion u inti tlabt il-Alla jaħfillek, ħafillek. Imma tafx issidint spiritu ta' mewt. Fl-esperjenza tiegħi, onestament qed ngħidlek, jekk int qajt ma' 5 nisa li għamlu abortion, kull waħda minnhom kellha tinħeles. Ġiet minħellusa minn spiritu. Il-fors. Għal dawk li intom qed tippropagaw abortion, li intom il-pupazzi ta' Satana u Luċifru u Belzebub innifsu. Meta intom mimlijin demoni. Imma dawk li tagħmlu abortion, ħanejlek ara, il-bejbi toħorġuh biċċa. Imqatta. Imma d-demonju jidħol dak il-ħin stess. Dak il-ħin. Inti dak il-ħin taf x'qed tagħmlu d-demonju sagrifiċċju ta' demm innoċenti. Daqshekk qatt minn taħt wiċċ għalhekk ma tindimx u tiġi minħlus minn xitan. Mhux tagħmel qrara ta' wara xi biċċa newda. Droga, jew maħkum id-droga. Dawk li jmorru jtaqbu li nfushom. Ecstasy, marijuana, alkohol, sew hekk imbid birra jew whisky jew brandy jew kollha kemm huma. Kristjani li ġew reġettati minn ġu fommhom. Jew nkella xi ħadd. Il-mami kienet jifirħu li ħajkollha boj u ġejt ingel. Kemm seminar qed nagħmel siefu għadi. Jew bil-kontra. Gideb, ejra, rejection, abbuż sessuali, fiżiku jew verbali, reliġjonijiet folot, xita ta' Ġehova, Islam, Mormonizm, Buddhism, Induizmu, Kattoliċiżmu, iva. Hawnhekk ħajjolaw xi għajnejn. Meta intajt ħajt il-Kristu, mhux qedlu yes Lord, qedlu no more Catholicism f'ħajti. I renounce Roman Catholicism in Jesus' name. Imma għandhom ħafna tajjeb, it-tajjeb li għan Bibja, mux huma tajjeb li tawun l-Bibja. Issa nħobbhom u nirrinklop għalihom u vera minn qalbi nħobbhom, imma jekk itterhom meħlusa, titteħlishom bil-verità ta' mhux biż-żiżi. U l-dawk minn għalikom li intom tadoraw il-Marija Sidna, Sidna, morru qraw Ġeremija 47 u taraw li għattaduraw is-Saltana tas-sema li mhix Kristu. U għanħalli hemm, mura mill-homework. Issa, tgħid li kif ħankunna forsi ma semmejt xejn minnhom passer. Ara, ħafna mill-ispirti jieħdu l-isem tal-problema. Per eżempju, jekk inti għandek problema tax-xam, per eżempju, tiżtemma naqa taċ-ċaj. Imma l-ispirtu li jopera fija huwa jidentifikat dik il-problema. Ħantikom per eżempju, għandha eżempji. Jiena jitla li pastor
Imma għandek problema jitlalek ġifieri tirrabja ta' spiss. Jista' jkun li inti għandek oppressjoni ta' demonju jissejjaħ rabja, korla, anger, spirit of anger. Biża. Jaxina nibża fid-dlam, nibża mill-werdin, nibża mill-loli, sena ftit hija. Kulħadd għandu xi naqqa biża fin-natural għax il-biża tfisser li hemm xi ħaġa kbar minn. Mekk inti tgħix fil-biża int għandek spiritu ta' biża joppressa. Addiction, għandek xi tip ta' addiction? Illum il-ġurnata Malta miżawda b'nies għandhom addiction għal Facebook. You need to break that. Jew addiction xi ħaġa oħra. Manipolazzjoni, spiritu ta' manipolazzjoni, spiritu ta' Jezebel, spiritu ta' Ahab, spiritu ta' Absalom. Spiritu ta' Absalom huwa dak li ġeneralment huwa l-ispiritu li jiġi kontra l-missirijiet. Għodu attenti binti. Għanilkom aħwa. Absalom, tiftakru koll it-tfal ta' Mose? Tiftakru it-tfal ta' mux ta' Mose, ta' Noe. Ta' Noa, tiftakru it-tfal ta' Noa? X'kien jisimu it-tfal ta' Noa? ċaħat? Set u Xem u Xem. Tafu li wieħed minnhom mar jikxef l-era ta' missieru u Alla seħħtu. Dak hemm spiritu aħwa fuq. Dak spiritu, dak Alla seħħtu saħet l-ġenerazzjoni kollha tiegħu da. Għodu attenti. Anke jekk mistierek u ommok m'għamlux żbaljaw x'imkien, titħobbhom, tirrispetthom, mhux tipprova tikxfilhom għawwarhom. U għandek sew il-mistiriet fin-natural u anke mistiriet spirituali. Moħħkom hemm. Jekk inti tittaddira l-barka talla żgura ma jfittex tagħmel xi waħda minnhom. Amen? Intimidazzjoni, spiritu ta' intimidazzjoni, spiritu ta' kanser, spiritu ta' skizofrenija, spiritu ta' noqqas ta' memorja. Issa naf li għata ma ta' nikbru ħafna drabi ċertu memorja tibda titlaq. Nixtieq li ħafna minn nisa jibbatu minn din. Il-problemi u ta' żwieġhom fil-passat. Ikollhom ħadd ma taċċettaw nisa kemm taċċettaw arġiel. Taf għax qed ngħidilkom qed ngħid biċ-ċajt. Imma ċertu nisa għandkom bżonn tinsew naqra l-passat ta' żwieġkom ta' biex meta jkollkom argument ma toqgħodx taqlgħu l-ħama ta' xi 20 sena ilu. U għaw irġiel l-istess jagħmlu da, imma ħafna mid-drabi hija komuni fin-nisa. Azma, taf li inti għaw spiritu li opera, mhux kull min għandu azma għandek demonju ta' azma, imma jeżistu każi. Sewwa, bulimja, darba kelli każ mara nħelset minn spiritu ta' bulimja, bis-ser ta' nilkom. Sa bulimja tfisser, jgħidu għadak jidem tikol u għat ma żommu dak li kell. Kien demonju. Inħelset marret tikol mill-ġurnata tikol kull madara. Bis-ser ta' nilkom. Alleluja. Infatti anka l-Indja kanni waħda ġaħat ħelset minn demonju ta' bulimja. Anoreksja! Dak demonju wkoll. L-anoreksja tista' tkun demonju. Barrenness, nuqqas ta' tfal. Taf li inti meta ma jkollokx meta jkun hemm barrenness, a spirit of barrenness, jiġifieri inti l-ġuf ma jżommx xuliet, ma jżommx ħajja. Dak huwa saħta qalbi, you need to come against that. You need to break that. Drugs, spiritu ta' droga tiġajja farmakija, tiġa għandha x'aqsam mal-witchcraft. Problemi hard disease. Jista' jkun problema naturali u jista' jkun hemm demonju warajja. Belzebub. Spiritu li jaħkem ħafna Maltin u għawċin sfortunatament. Depressjoni. There is a demon of depression, aħwa. What about demon of anxiety? Mux għax ħajkollok xie testa u tħossok nervuża, jew nervuż, dak kulħadd jgħaddi minnu. Imma meta inti tgħix fl-ansjetà, xi ħaġa mhix għadha sewda. Għat-tifel u t-tifla talla, ara d-dinja dak normal. Imma mhux għan nistalla ta'. Qed naqbdu xi ħaġa llum. Xtaqt inkun lessa sija jien imma uqtajt. Ma bsax li għandhom daqshekk. Intom li taraw da fuq YouTube u Facebook. Kristu jħobbok, Kristu jisir jħilsek, u tħossok xi kundannat jew anka mistħi. Issa dak li hemm, issa Ġesu ġie biex jħilsek.
Jekk inti tibda din il-ħajja ta' ħelsin, tittamel il-Ġesu Kristu s-Sejt u s-Salvatur ta' ħajtek, kulħadd iqum bil-wifa. Għajdet talba warajja issa stess, għidlu Mistri Qaddis. Grazzi ta' Ġesu. Illum smajt il-kelma tiegħek. Mulej, nemmen fik b'qalbi kollha. Nemmen inti li bent tal-ħaj, inti s-Sejt u s-Salvatur tiegħi. Ġesu, ejja fija. Poġġi fuq tron ta' ħajti. Imlejni bil-Spiritu Santu. Aħsilni bid-dem Qaddis tiegħek mulej. Kull spiritu li jokkupa jew jinfluenza li ħajti inkisru, inkeċċieħ u nirrinunċjaħ u niġħdu f'isem Ġesu Kristu. Issa stess. Mulej Qaddis, imlini bil-Spiritu Santu. U għamel minni dak li trid int. Irrid naqdik mulej. Irrid ngħix għalik mulej. Millum il-qudiem f'isem Ġesu Kristu. Illum bil-qawwa ta' Ġesu inħollok, neħilsek bl-autorità ta' Ġesu Kristu, neħilsek minn kull spiritu ħażin u mniġġes li kienet joppressalek ħajtek. 1, 2, 3. Be free! Kun ħilsa! Kun ħiles! Spiritu ta' mewt! Spiritu ta' mart! Spiritu ta' biża! Spiritu ta' oppressjoni! Spiritu ta' intimidazzjoni! Spiritu ta' manipolazzjoni, spiritu ta' addiction, spiritu ta' droga, spiritu ta' sessualità u perversità, inħollok minn dan l-spiritu issa stess. F'isem Ġesu ta' Nazaret. Kull spiritu ieħor li kien jinfluenzalek ħajtek, jekk jiġi xi wieħed f'moħħok, xi isem f'moħħok, irrinunċjah, għajt jien nirrinunċja u niġħad dan l-spiritu minn ħajti f'isem Ġesu Kristu. U ringrazzja l-mulej għal-ħelsin. Grazzi tal-li kont maħna l-lejla, narawkom il-paċi ma'kom, jekk inti tittism iktar ejjada fil-odonek fl-10, pija narawkom